Nisa Reżiljenti. Dan huwa l-isem ta' ktieb u dokumentarju li jitratta l-ħajja ta' 15-il mara li minkejja loqsma differenti li ġejjin minnhom il-kull jaffaċċjaw sfidi u passjonijiet simili. Fost dawn in-nisa hemm kantanta, imprenditriċi, ex-politikanta, ġurnalista u mara fil-qasam agrikolu. One News tkellem mal-editur ewlieni tal-ktieb, l-ekonomista Stephanie Fabbri. Dawn in-nisa jitkellmu kif anke jsibu bilanċ bejn ix-xogħol, il-karriera u il-ħajja personali tagħhom u qed ituna dawk it-tips kif aħna wkoll nistgħu bażikament nadottaw dawn l-elementi biex anke aħna nsibu dak il-bilanċ fil-ħajja li llum tant hija maġla għall-mara. Tkellimna wkoll mal-editur l-ekonomista Kirsten Kutajar-Miller li kellha appell għas-soċjetà biex toffri l-appoġġ meħtieġ u tgħin lin-nisa jersqu lejn id-dinja tax-xogħol. Il-messa tal-ktieb qed nappellaw biex aktar is-soċjetà tiffaċilita aktar li l-mara tersaq lejn id-dinja tax-xogħol li jkollha s-sapport meħtieġ li titlob anke l-għajnuna fejn ikun hemm bżonn biex inkomplu nieħdu dak il-potenzjal kollu li għandhom in-nisa. Il-professur Vincent Kassar u l-professur Andrew Azzopardi huma wkoll parti mit-tim tal-edituri. Il-fondi kollha minn dan il-ktieb se jmorru għal dar Merħba Bik li tgħin vittmi ta' vjolenza domestika u s-sorijiet tal-Good Shepherd Sisters.